Din is-sena f'xarejn, jiġifieri sal-aħħar ta' frar, 65 persuna applikaw biex il-vettura tagħhom tinbidel biex taħdem bil-gass magħruf bħal LPG. Ikkonfermalna dan Gilbert Aġus, Senior Manager ta' Transport Malta li nnota l-pass tajjeb li bih mixja din l-iskema li talaq fl-aħħar tas-sena jew sakemm isiru 250 konverżjoni. Lilin minn dan tagħna aħbar tajba l min diġà qaleb jew se jaqleb il-karozza tiegħu għall-LPG. Jiena informat li bħalissa hemm 4 petrol stations ġewwa Malta li jissupplixxu bl-LPG u informat ukoll li hemm żewġ permessi li ingħataw fil-ġimgħat li għaddew u allura se jkollna 6. Konverżjoni professjonali tiswa bejn 800 u 1200 euro u dawk eliġibbli jieħdu rifużjoni ta' 200 euro. Però dan mhuwiex l-uniku benefiċċju għaliex wara din il-proċedura Transport Malta timmarkalek tnaqqis ta' 10% fil-livell ta' emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju u għaldaqstant torħos il-liċenzja taċ-ċirkolazzjoni. Mal-karozza jitwaħħal ukoll permess apposta li jippermettilek issuq fil-priority lanes. Barra minn hekk, jiena informat ukoll li għandek 50% savings mill-fuel consumption fuq dik il-vettura. Se tkun qed tixel il-vettura fuq il-petrol, u mbagħad din se teqleb fuq il-gass. Jiġifier kull ma tkun qed taħli ftit petrol u ħafna gass, u għalhekk hemm savings ta' 50%. Barra minn hekk meta wieħed iġib karozza ġdida jew minn barra l-pajjiż u jaqlibha l-gass qabel jirreġistra Malta jifranka fuq it-taxxa ta' reġistrazzjoni wkoll. Staqsejna l-Aġus għalfejn Transport Malta sena wara l-oħra tkompli toħroġ din l-iskema flimkien ma' oħrajn. Transport Malta anke qed timbutta li jiġu reġistrati aktar vetturi electric cars u aktar vetturi hybrid sew biex tonqos il-pollution fl-arja. L-LPG hija option għal vetturi anqas inġsu. Aġus spjegalna li l-proċess huwa sempliċi. Wara li tapplika mal-awtorità biex tidħol fl-iskema tikkuntattja wieħed mit-12 il-retrofitter awtorizzati li f'madwar jumejn jagħmel il-konverżjoni. Wara tmur għand l-assigurazzjoni biex jinbidel it-tip ta' fuel immarkat u l-istess ma' Transport Malta biex jinbidel il-logbook. Kif jintemm dan il-proċess, Transport Malta tibgħat iċ-ċekk ta' 200 euro rifużjoni għal dan il-proċess.